Antonella beda jselmilkom u jilqakom għall-10 program mis-sensiela Analiżi Doppja, il-programm li jaqqat il-logħba tal-Inter mat-tellaqta tal-Formula 1. Fil-programm tal-lum ser nkunu għadin niddiskutu l-logħba Inter-Roma li Inter rebħu l-bieraħ bl-iskor ta' 3-1 u mbagħad wara s-soltu waqfa qasira nidħlu biex niddiskutu b'mod dirett din id-darba il-Grand Prix tal-Emilia Romagna u Made in Italy illi kellna u li għadu kemm ftit tal-ħinilu ġewwa l-Autodromo Enzo Edino Ferrari ġewwa Imola. Għaldaqstant nifqu minn dawn l-introduzzjonijiet, inħeġġeġkom li jekk tridu tgħaddu wkoll il-kummenti tagħkom tistgħu tagħmluhom fil-sezzjoni illi għandna apposta marbuta ma' din ix-xandira u nibdew billi nitkellmu ftit dwar il-logħba Inter-Roma li t-tim ta' Simone Inzaghi rebaħ bl-iskor ta' 3-1 il-bieraħ filgħaxija. Għadni kemm ġej minn serata mal-ħbieb, il-video qed jiġi rikkordat issib bil-lejl, Inter 3 Roma 1 u llum naħseb rajna wirja oħra illi għandha tkompli tikkonferma min kif u għaliex l-Inter qiegħda titqis minn ħafna bħala l-favoriti għar-rebħ tal-Scudetto. Illum kellna wirja oħra mill-aqwa għalkemm tajjeb nagħtu wkoll unur lil-Roma li fl-ewwel taqsima ppruvaw jilagħbu l-logħba tagħhom mingħajr ma ninsew il-coach tagħhom Jose Mourinho f'qalbna l-dejjem. Jiġifieri biss illum rġajna milna logħba impeccabli l-aħwa. 3 goals, wieħed isbaħ mill-ieħor, Dumfries li fakkajna f'Hakimi, Brozovic li għamel goal inkredibbli, Martinez li reġa' skurja, il-vera bnidem on fire, mhux bħalma jgħidu dawk, Pioli is on fire, Pioli is not on fire bħalissa. Imma insomma, lex nista' ngħid sodisfatt mill-wirja illi l-plejers tagħna urew fil-logħba tal-lum. Kienet importanti li nirbħu il għaliex anki jekk komplejna nitfgħu il-pressjoni fuq ir-rivali tagħna rebħ tal-kampjonat. Kien hemm ħafna plejers kellhom logħba tajba llum, Di Marco qed jiġi nifrasi, Barella mutur f'nofs il-ground. Qed nipprova niftakar Çalhanoğlu, żewġ assists. Ibrahim Diaz aħjar minnu. Tajjeb ngħidu, dan huwa jidher li l-10 assist ta' Çalhanoğlu matul din is-sena. Kienet wirja tajba, l-unika forsi diżappunt illi kelli mill-logħba tal-lum kien Dzeko li fl-ewwel taqsima seta' mattar saqajh u darba oħra seta' daħal bir-ras biex jiskurja iżda sfortunatament ma milix dan. Biss l-appell li nixtieq nagħmel lill-supporters tal-Inter huwa ejja nżommu saqajna mal-art. It-triqada twila, issa ħsiebna dirett fuq il-logħba tal-Bologna li ħadd intlaq nhar l-erba' għaliex huwa importanti li nibqgħu mixjin fid-direzzjoni it-tajba, pass ieħor lejn il-ħolma tat-Tinistilla u le fimni bravo Simone Inzaghi li wkoll irnexxielu jagħmel u jitrasmetti l-mentalità ġusta għal-plejers tagħna, l-pjaċir li kien hemm naħseb illum San Siro ma nafx hekk hawnx min jixtieq jikkonfermah. Dan kienet xi ħaġa illi anki li kont qed naħlibhom fuq it-televiżjoni stajt inħussa kemm forsi dawk li telgħu jaraw il-logħba ħadu pjaċir. Insomma, bravi ragazzi, 3 punti oħra tad-deb issa nistennew ħanaraw dawk x'ħajamlu
il-lejla mal-Lazio u fuq kollox nibdew nippreparaw il-finali li jmiss li ser tkun kontra il-Bologna. L-ewwel parti tal-programm analiżi doppja tintemm hawnhekk wara waqfa żgħira immorru biex nitkellmu fuq il-Grand Prix tal-Made in Italy u Emilia Romagna illi ser ikun intemm ftit momenti wara li tkun din ix-xandira. Ibqgħu magħna dal-waqt magħkom. ħasbu li se jġru bija t-telli għadaw jaħasrax ġewom żewġ titli laqtajbin u għataw il-karozza. Mux tal-li ma rebħux tal-li laqqas telaw fuq il-podju l-lum basta tifozi kollu Marja spiċċa rebaħa Verstappen, it-tieni ġi Perez u t-tielet Lando Norris. U dak it-tim li kulħadd beda jitħaq bih fit-tmiem il-Grand Prix tal-Bahrejn, kwit u rnexxielu jieħu l-ewwel podju tal-istaġun. Naf li forsi bdejt naqra fuq l-offensiva llum, imma kelli bżonn noħroġ balla fuq l-istonku wara dak il-ħafna ħanejtek reverse bender il-light fil-tiġriet meta l-McLaren konna qed indaħqu u l-fatt illi dan il-podju ġi propju ħanerġa' nuża il-kelma bir-riski kollha li tista' ġib magħha a casa loro iżjed niżlet li jasel. Insomma, ħalli qabel ma nibdew naraw naqra nerġa' nfakkarkom naqra l-podju anke biex ukoll nagħtu dak li jsejħu Taljani l-onore għall armi l-rebbieħa il-għaliex il-Red Bull ħadu doppjetta, Max Verstappen l-ewwel, Sergio Perez it-tieni, it-tnej għamlu tluq tajjeb, Verstappen prattikament ħarab fuq quddiem, Perez minkejja forsi r-resistenza li kellu minant Leclerc irnexxielu jispiċċa t-tieni, żgur li Helmut Marko u Christian Horner
illum huma kuntenti bir-riżultat miġjub mill-tim tagħhom u kif qegħdin taraw hemmhekk it-tielet dik il-naqra oranġjo hemmhekk Lando Norris 34 sekonda il-bot mill-rebbieħ biss nerġa' ngħid l-ewwel podju staġjonali u ovvjament ma nistax ma ngħidx kemm jiena ferħan naħseb indunajt ukoll b'dan ir-riżultat illi ġibna. Grande McLaren, grande Lando Norris, tellieqa fejn prattikament qatt kwit hemmhekk isuq iżomm il-bot mill-inkwiet jirnexxielu jikkontrolla wkoll is-sewwieqa ta' warajh ġitna tajba li Leclerc spinja lejn l-aħħar għax imbagħad irridu ngħidu kollox imma kif jgħid il-kbir jew aħjar dak li jien inqis bħala l-aqwa sewwieq li qatrat il-Formula wieħed Ayrton Senna to finish first, you must finish the race. Il-Ferrari spinjaw u Lando irnexxielu jiġi fit-tielet pożizzjoni. Ħalli naraw biss il-komplement tal-ewwel 10. Għaliex Leclerc kif qegħdin taraw fil-grafika xorta waħda spiċċa fil-punti, spiċċa s-sitta rnexxielu jirkupra 24 sekonda wara dik l-spin illi kellu u l-pit stop. Jiġifieri li tiegħu irridu ntwulu li ċali li ftit sekonda qabel ma spinja qal illi naħseb sar żball illi ma morniex għal mediums u morna softs u itrakka ta' raġuni ċali voldiri darba grazzi speċjali tmur it-tobox tal-Ferrari. Qabel Leclerc spiċċaw George Russell ir-raba' u Valtteri Bottas il-ħames. Yuki Tsunoda s-7, Vettel it-8 u Lance Stroll l-10 l-ewwel punti għall Aston Martin u Kevin Magnussen fid-9 post iżjed punti għal Haas. U hawnhekk nixtieq li nħu naqra spunt lejn il-raba' u l-ħames. George Russell reġa' ġab il-punti, reġa' kellu wirja solida wara tluq tajjeb kawża wkoll l-inċident ta' tluq li ħanitkellem fuq iżjed tard. Valtteri Bottas illi naħseb kellu dik il-lebliba li l-ewwel qed ibatti għal Russell tas-sena li għaddiet meta daw daħlu f'xulxin ġewwa propju Imola. U t-tieni nett illi jagħti wkoll risposta oħra lit-tim tal-Mercedes illi żbaljajtu tlaqtuni. Sir Lewis Hamilton kellu tellieqa anonima spiċċa 13, voldiri il-fanboys naħseb mhux se jieħdu pjaċir malli għadha jaraw il-marka li se nfaqqa lis-surwiċ fl-Antopagelle. Sinjal ieħor il-Mercedes għatfatilhom ħafna x'jaqtfu u x'jirranġaw. Jiġifieri biss sew Russell u sew Bottas għandhom għalfejn ikunu sodisfattissimi bir-riżultat miġjub illum, speċjalment Bottas illi qed ikompli jtella l-punti għall Alfa Romeo qed juri li hu għamel 4 snin spallira ma issa qed terġgħu naraw dak il-Bottas illi konna naraw mal-Williams illi kien itella l-punti li kien qed ikun konsistenti, good for him u good ukoll għal partitari tal-Alfa Romeo. L-Aston Martin ġabu l-punti wkoll Sebastian Vettel u Lance Stroll, ftit ta' nifsu kol għattim minn Silverstone illi ek irnexxielu ukoll jieħu xi pożizzjonijiet fil-fatt ukoll it-tim tal-karozzi l-ħodor ħa 4 punti b'Vettel u punt bi-Stroll li dawk jiġu 5. Riżultat pożittiv ieħor minn Yuki Tsunoda li daħħal lill-Alfa Tauri it-tim li ieħor li kien qed isuq f'daru fil-fatt tajjeb ngħidu wkoll illi il-fabbriki tal-Alfa Tauri jinsabu ftit kilometri l-bot mit-trakka fejn konna qed insuqu llum ġewwa Imola. Jiġifieri naħseb li s-7 post kien riżultat tajjeb ħafna għal Tsunoda li wkoll rejn jagħmel overtake tajba ħafna minn is-sejjer żbaljat fuq l-istess Bottas ma nistqar li nsejt fuq minn kienet dik l-overtake, biss u x'inhu riżultat tajjeb għal dan iż-żagħżugħ Ġappuniż. Daniel Ricciardo, is-sewwieq ieħor tal-McLaren min-naħa l-oħra spiċċa 18 u leb wara
il-rebbieħ li hu Max Verstappen. U hawnhekk permettuli illi ser ikolli ngħid illi fil-tluq minn qed telliqa kien hemm dak l-inċident bejn Danny Rick u Carlos Sainz, is-sabiq tal-Ferrari. Il-Ferrari irtirat minn dan l-inċident għall-ewwel jien ukoll ħsibt li kien torta Sainz, iżda meta mbagħad bdejt nara replays Ricciardo stess ammetta wkoll illi it-tort mhuwiex taħat ħlief tas-sewwieq Awstraljan, jiġifieri fuq dik ukoll rridu nieħdu naqra nota u nammettu. Jiena t-tiġrija ta' Ricciardo kienet tiġrija prattikament inesistenti, kellu il-ħsara fil-karozza, jifat għajt sorpriż kif ma bidlu kull ma għamlu bidlu l-tires meta daħal l-ewwel pits. Biss ifhem. Ma stajniex nagħmlu iżjed minn hekk fejn jidħol Danny Rick. L-aktar veloċità t-tellieqa illum rajna Grand Slam ieħor Max Verstappen minuta 18.446 il-ħin illi għamel il-Max u d-darba nerġgħu niġu għall-Anto Pagelli għada Verstappen se jkollu vot tajjeb ħafna wkoll il għaliex da pratikament ilu l-ewwel mill-ġimgħa. Voldiri talking about Ferrari winning at their home. Qed tara wkoll xi messaġġi minn Ronald Fsadni fejn qed jgħid żbaljajna Ferrari li ma ddefendewx it-tielet post. Ir-Red Bull kellhom karozza aħjar u biex il-Ferrari tad Red Bull kien ikollha tirriskja kif ġara. Okay, jista' naħseb li jkoll naqbel ma dan l-statement onest minant Ronald il-Ferrari ma żbaljawx biss hemm minnhom kien kważi ma Perez Leclerc biex nkunu edna kollox. Jiena naħseb nasal biex naqbel ma analiżi li għamel iċċali illi Leclerc appuntu għallhom illi il-bidla tat-tires ma kellix tkun arrotob iżda għal medi għax imbagħad irridu ngħidu kollox. Ħarsa lejn il-klassifika tas-sewwieqa issa wara 4 tiġrijiet tara lil Leclerc l-ewwel b'86, Verstappen 59, Perez 54, Russell 49, Sainz 38, Norris 35, Sir Lewis Hamilton 28 u Valtteri Bottas 24 fejn jidħlu l-ewwel minn postijiet fil-waqt li Daniel Ricciardo jinsab il-11 bil-11 punt grazzi għat 3 punti illi Danny Rick ġab fl-sprint race tal-biraħ tal-li għalli kienet ukoll interessanti ħafna. Kampjonat tal-kostrutturi, il-Ferrari tibqa l-ewwel 124, il-Red Bull 113, il-Mercedes 77, il-McLaren nkomplu nsaħħu r-raba post hemmhekk b'46, għandha ukoll skużawni l-Alfa Romeo b'25 u l-Alpine b'22 u Iva ngħid illi daw il-15 punt issa ħnitkellem fl-ottika tal-kampjonat ħajswew mitqlu deb meta niġu għal dawk it-trekek bħal Monaco u bħal Budapest fejn il-McLaren mistennija dbati. Kumment li wkoll ħadd pjaċir narina u nipprepara l-grafiċi għal dan il-video. Kellu wkoll iċ-ċans nisma' lid-deputat mexxej Andrea Sajdil fejn wera s-sodisfazzjon tiegħu għal dina il-tellieqa u għal dan ir-riżultat u taf tgħid ukoll messaġġ ta' fiduċja lilna s-supporters tal-McLaren fejn pratikament qal illi il-maltemp illi kellna fil-bidu tal-istaġun jidher li l-problemi solvejnihom. Issa l-messaġġ tiegħi lej Woking huwa ejja ħankomplu ntellaw il-punti ngħinu l-Ricciardo forsi jsolvi l-problema l-għandu ħalli wkoll nibdew naraw mal-għandu ikomplu jtellaw il-punti biex għall-inqas inżommu dak il-raba post. Issa, jekk il-Mercedes jibqgħu bil-problemi jiġi ċans li nisfidawhom għat-tielet, u mbagħad let's go for it. Imma il-kampjonat għadu twil. Sew għal
Mercedes, sew għal Red Bull, sew għal Ferrari, kif ukoll għal McLaren u għal dawk it-timijiet illi qegħdin jaspiraw li jiġġieldu magħna għar-raba' post. Joseph Calleja, riżultat tajjeb għal Russell meta tqis li l-karozza tiegħu kienet bil-wet setup. Naqbel ħafna Joseph, riżultat tajjeb u kompli juri kemm dan is-sewwieq żagħżugħ huwa fil-verità il-futur tat-tim tal-Mercedes. Jiġifieri anke l-fatt li qegħdin naraw konsistentement qabel Sir Lewis dinka wkoll tajn u tagħti riżultat pożittiv ukoll għal pjanijiet futuri tat-tim ta' Toto Wolff. Issa, 15 oħra ser nkunu ġewwa Miami għall tiġrija tad-debut f'dik il-belt, trakka ċittadina li tista' ukoll tajt ħafna affarijiet, żgur li ħadkun last ċansalun għal Sainz u għall-ambizzjonijiet tat-titli tiegħu. Jiġifieri, jekk Sainz ma jirbaħx di jista' jakkomoda ruħu bħala fit-titlu tat-tieni sewwieq tal-Ferrari, ma neskludix li diġà tawilu, knowing il-politika li jimxu biha misfel. U se tkun interessanti wkoll naraw l-affarijiet kif se jiżvolġu. Jidher li hija high speed track, voldiri forsi ħanejt forsi taf tiġina tajba hemmhekk ukoll biss it-triq għatfadlilha. Mela, jiena dak li kelli xi ngħid fuq it-tellieqa tal-lum diġà għedtu. Dan il-video dalwaqt ser ikun disponibbli fuq l-istazzjon uffiċjali tagħna fuq YouTube għal daqstant ukoll inkitbu hemmhekk biex toħdu naqra fil tal-videos kollha illi intellaw minn ħina l-ieħor. Segwuna ukoll fuq il-paġna ġdida li krejna fuq Instagram li ukoll fejn nista' ser inkompli naġġornakom hemmhekk fuqha jien u t-tim tiegħi kif ukoll l-istejjer illi nagħmel perjodikament ukoll fejn ngħid fuq id-diversi affarijiet li jkunu qegħdin jiġru, inkitbu hemmhekk ukoll, ovvjament komplu segwuna fuq Facebook. L-appuntament tiegħi magħkom ser ikun issa għal nhar l-erba' li ġej ħabta ta' 11:15 wara il-logħba Bologna Inter illi saf l-aħħar in-nerazzurri ser ikunu qegħdin jirkupraw. Jiena lissa nqaf hawnhekk, il-komplement tas-serata tajba, komplu segwu il-kamra sportiva fuq in-networks kollha tagħha. Ħodu ħsieb!